Fil-Berġa ta' Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela kellu diskussjoni maż-żgħażagħ dwar diversi suġġetti ta' importanza nazzjonali fosthom dwar l-enerġija renovabbli, l-ambjent, in-nisa fil-politika, l-ippjanar u t-turiżmu fost oħrajn. Dawn iż-żgħażagħ huma kandidati prospettivi għat-twaqqif tal-ewwel Youth Advisory Forum li kien tħabbar l-ewwel darba mill-Prim Ministru innifsu waqt laqgħa speċjali tal-Kabinett fl-Emkast Fraħar Ġdid. Nemmen li hemm element wieħed komuni li qed jaqgħadna llejla. Dak li kollha kemm aħna nemmnu li bil-modi diversi tagħna nistgħu ntejbu l-futur ta' dan il-pajjiż. Li kollha kemm aħna għandna x'nikkontribwixxu għal pajjiżna u li bl-idejat tagħna u bl-attiviżmu tagħna nistgħu ntejbu l-qagħda tal-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Matul din il-laqa, iż-żgħażagħ tkellmu dwar suġġetti oħrajn bħas-saħħa mentali, l-ugwaljanza bejn is-sessi u l-intelliġenza artifiċjali, id-drittijiet ċivili u l-ippjanar. Dwar l-ippjanar Dr. Abela saħaq li bit-twaqqif tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA, qed jiddaħħlu standards ġodda kif ukoll iktar infurzar dan fil-waqt li għall-ewwel darba qed tkun implementata r-riforma tal-liċenzjar tal-kuntratturi. Kwistjonijiet oħrajn li tqajmu trattaw fost oħrajn riformi ġudizzjarji, it-trasport u l-anzjani. Il-Prim Ministru irringrazzja liż-żgħażagħ talli ħadu l-ewwel pass u sottomittew l-applikazzjoni tagħhom għal Youth Advisory Forum filwaqt li saħaq l-rieda tal-Gvern u tagħhom li jaraw li l-pajjiżna miex il-qudiem taqgħadhom il-kol flimkien. Illi jkollna vuċijiet li jiskussjawna. Illi jkollna min jisfidana fl-idejat tagħna. Illi dak li tradizzjonalment inqisuh bħala l-status quo forsi ikun hemm min jgħidilna tistgħu tagħmluhom aħjar jew differenti l-affarijiet, jew għamluhom kompletament bl-oppost ta' dak li għamiltuhom illum. U minn hemmhekk ġiena dal-ħsieb illi noħolqu dan il-forum illi mhux se jkun wieħed kosmetiku, ma se jkun wieħed li verament se jkollu effett reali. Din il-laqa mal-Prim Ministru servit opportunità għall-applikanti tal-Youth Advisory Forum li għandhom bej is-16 u l-35 sena li jsemmu leħinhom u jaqsmu l-aspirazzjonijiet tagħhom dwar Malta. Fi stqarrija mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru intqal li l-pass li jmiss issaqu li jintażlu 8 applikanti biex flimkien ma' rappreżentanti tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ Michela Vassallo jiffurmaw l-ewwel grupp tal-Youth Advisory Forum. Dawn se jintażlu minn kumitat tal-għażla flimkien mal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Il-Youth Advisory Forum se jibda ikollu laqgħat regolari mal-Prim Ministru għal terminu ta' 18-il xahar li matulhom jagħtu pariri lill-Gvern fuq liġijiet strateġiji u pjani li jkunu qed jiġu diskussi lokalment jew fuq livell internazzjonali. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima, is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Kit Azzoparditanti, is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul u l-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ.